Il-Prim Ministru Robert Abela m'għandux iżomm lil Justin Caruana la bħala Ministru u anqas bħala membru parlamentari għax l-atteġġament tagħha u kollox minn barra onorabbli. Hekk iddikjarat l-Organizzazzjoni Repubblika matul konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-President tal-Aqda Robert Aquilina quddiem il-bini tal-Ministeru tal-Edukazzjoni. Dan fid-dawl tar-rapport tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika li sab lil Justin Caruana ħatja li kisret il-kodiċi tal-etika tal-Ministri u ħatja wkoll ta' abbuż tal-poter. Għaldaqstant l-organizzazzjoni appellat lil Prim Ministru u mexxej Laburista biex ma jħallix lil Justin Caruana tikkontesta għax inkella ikun kompliċi magħha f'dan l-iskandlu. Qed induru issa fuq Robert Abela u ngħidulu biex jieħu azzjoni. Ma jistax ikun illi iħalli l-affarijiet għaddejjin qisu xejn mhu xejn u bl-istess mod għandu idur dawra madwaru isib il-persuni, il-politiċi illi minkejja li għadhom fil-kariga tagħhom iċċabsu blar affarijiet possibbli m'għandhomx jitħallew fil-grupp parlamentari Laburista u lanqas għandhom jitħallew jerġgħu jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali. Jekk Robert Abela se jħallihom jerġgħu jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali ikun ifisser illi dak li ċabsu bih daw l-individwi Robert Abela ikun qiegħed jagħmlu tiegħu. Robert Aquilina qal li hu ta' dispjaċir kif quddiem dan kollu il-Ministru tal-Edukazzjoni lanqas biss uriet interess turi soba tal-li tat impjieg ta' aktar minn 5,000 euro fix-xahar li s-sieħeb tagħha Daniel Bogdanovic. Laqda nnotat ukoll kif il-kuntratt ta' impjieg kien iffirmat mis-Segretarju Permanenti fil-Ministeru Frank Fabri li mhux talli ma waqafx dan l-abbuż talli lanqas biss wieġeb mistoqsijiet leġittimi li jagħmlu l-Kummissarju għall-Standards. Il-Ministru Justin Caruana u Segretarju Permanenti fiħdan dan il-Ministeru Frank Fabri għandhom jirriżenjaw immedjatament minn jeddhom. Ma jistax ikun illi l-edukazzjoni ta' wliedna tibqa' fdata f'daw il-persuni irresponsabbli illi mhux talli mhux qed jaqdu dmirhom iżda talli qed jużaw l-uffiċċju tagħhom biex jabbużaw u javvantaġġjaw lil ħbieb tagħhom. Quddiem dan kollu kemm il-Prim Ministru Robert Abela kif ukoll il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà għażlu li jkaxkru saqajhom tant li l-korp se jkun beda investigazzjoni 9 xhur tard u għax kien imġiel minn ħadd ieħor. Robert Aquilina qal li quddiem dan l-iskandlu bil-Ministru u s-Segretarju Permanenti la telqu minn jeddhom u lanqas intalbu jirriżenjaw mhux tabxejn li żgħażagħ Maltin u Għawċin ma jridux jafu aktar pajjiżna.